Proset ħafna tal-mistednin kemm għandkom dedikazzjoni. Issa, x'għadet jistaqsina hawnhekk, jagħtu wisq enfasi, wadri jagħtu wisq importanza fuq id-drinks illi huma bla zokkor. Ilhom sugar free. Dawk tajbin. Anki wkoll tajbin għal dawn it-tfal tagħna. Perspettiva. Mela, ħanaraw jekk għandna l-istess perspettiva. Probabbli naħseb l-istess ħanaslu, ma insomma. Mela, jiena bniedem ħadfaħħa fuq kollox illum. Illi dejjem imdorri nieħol ġiex litri mimlijin zokkor. Jekk bqajt nixrob l-istess 2 litri tal-istess ditta imma zero jew sugar free, jien frankajt balla zokkor. Kuljum. Tajt li waħjar mill-ilma? Le. Imma jien xirrit illi mmur minn estrem għal ieħor u ġim oħra ngħid kif qabżit li laqqas qed nieħu toma ħi, ma toġobniex din ħajja, erġa' mur għalih. Jew aħjar nagħmlu baby steps. Ħalli jalla l-ġejda żgur li l-maħjar. Jekk għandna problema kbira ta' obeżità, kwalunkwe ħaġa li qed tgħinna biex aħna nitilfu mix-xaħam qed teħlisna minn ħafna problemi għax l-obeżità relatata ma' diabete, kanċer barra minn fuq kulħadd, kolesterol, problemi tal-qalb. Mela kwalunkwe ħaġa pass żgħir kemm hu żgħir illi bedni l-bot minn dawk il-problemi huwa pass il-qudiem. Dak it-tifel li qatt ma ħa soft drinks ħanqabdu iż-żejraw jekk imdorri bl-ilma, le. Le, żgur li le. Imma dak it-tifel li mdorri jieħux il-full sugar ħanqabdu żejraw. Jew jekk titihom xi ħaġa tihom fruit juice. Sewwa. Pereżempju t-tifla tiegħi issa tibda tixrob l-iced teas. L-iced teas hemm ħafna differenti. U kieku jiena ma kontx naf nagħmel daqsxejn riċerka, kont ngħidu hija l-iced tea huwa aħjar minn soft drink. Imma fil-verità huwa le. Għax l-iced tea fih ħafna zokkor u għandi t-tifla jiena maqbuda fiha. Allura x'nippruvaw nagħmlu? Nippruvaw nixorbu daqsxejn iktar juices milli iced teas. X'nagħmel iktar? Naqbad il-fliexkun, narmi nofsu nimleħ bl-ilma. Dik hija mod ieħor jiena kif ngħin it-tifla tiegħi l-istess toma u tgħid li għamtlu xi ħaġa dan, meta dan naħseb forsi xi ħaġa naqa' differenti. Nipprova nilab dawn il-logħob. Żejra toma ma żittu bl-ilma. Inżidlu l-ilma. Tifhem allura neħħejtlu nofs it-sokkor li kien hemm, lanqas għandha daqsxejn ilma wkoll fih li huwa Għalkemm jimmerveljawni jew tfal tiskantar li jixorbu ilma u jiklu ħafna ħaxix. Jimmerviljaw. Jiġu hekk. Ħasem punti ħaxilhom vera tinsemmih. Tantu importanti naqraw il-label minn wara. Jiena min jgħid li pereżempju ġieli smajt dak li jgħidulu aloe vera. U jkolli żewġ esperjenzi ta' nies differenti. Hemm min jgħidli il-laħwa kemm hu qares u jkun hemm min jgħidli ma nafx kif qed tgħidlek li qares, jiena nsibu itjeb mill-iced tea. Dik il-persuna normalment li tgħidli sibtu itjeb mill-iced tea, taf xi tkun? Ikun xi prodott mifquh zokkor. B'naqra aloe vera. Huma kif edna l-ewwel jistgħu jikbu Morales cereal, flok jitiblek aloe vera for fitness pereżempju, jista' jikteb li jrid. Mela aħna rridu naraw isma' dak l-aloe vera, stanna naqra ħej. Dak xieħu ma fihx. Kemm hi importanti għax quddiem